L-Oppożizzjoni trid li l-Parlament ikun l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna u għalhekk li ħasset il-bżonn li tressaq abbozz liġi li se jemenda l-Att dwar l-Istandards fil-Ħajja Pubblika. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li sabiex tissaħħaħ id-demokrazija ta' pajjiżna hemm bżonn li nkomplu ntejbu il-mod kif jiffunzjona il-Parlament Malti. Huwa qal li mhuwiex aċċettabbli li jkollok deċiżjonijiet tal-Kummissarju tal-Istandards li ma jiġux segwiti. Dan qed iwassal biex il-politiċi ma jkunux responsabbli ta' għemilhom. Bernard Grech qal li b'dan l-abbozz ta' liġi ikollna serħan il-moħħ li persuni integri biss ikunu jistgħu jiddeċiedu fuq materji importanti għal pajjiżna. Aħna l-Oppożizzjoni li qegħdin hemmhekk iva wkoll għaliex din id-demokrazija hija l-qalbna u pajjiżna u l-poplu tagħna huwa l-qalbna aħna qegħdin niddefendu id-demokrazija ta' pajjiżna kif dejjem għamilna anke fil-passat. U allura qegħdin ngħidu b'mod ċar, il-Parlament f'pajjiżna mhux biss irid nsejħulu bħala l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż imma bil-liġijiet tagħna, bl-imġiba tagħna, bil-mod kif anke nkun qegħdin naħdmu fil-Parlament għandna verament inġibu ruħna ta' onorevoli u onorabbli. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus qal qed jistenna li jkun hemm reazzjoni mill-Gvern dwar dak li qed tipproponi l-Oppożizzjoni. Private Members Bill liġi li dak li qal il-Kap tal-Oppożizzjoni se nimpoġġuh fil-prattika. U allura aħna ħankunu proattivi, ħankunu pożittivi u ħanamlu l-way forward ukoll biex dan il-Parlament tiegħu tkun iktar faċli. Id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina qal li dan l-abbozz se jwassal għal żewġ bidliet importanti fosthom sabiex tkun iċċarata darba dejjem il-ġurisdizzjoni tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika sabiex ex-membri parlamentari, ex-ministri, ex-segretarji parlamentari u ex-assistenti parlamentari ikunu jistgħu jiġu investigati wkoll. It-tieni bidla hija fil-kompożizzjoni tal-Kumitat Permanenti dwar l-Istandards fil-Ħajja Pubblika. Bil-bidla proposta l-Kumitat mhux se jibqa' jitmexxa mill-Speaker kif se jkun kompost minn chairman li ma jkunx membru parlamentari u jkun persuna maħtura biż-żewġ terzi tal-Kamra u li miegħu ikun hemm ukoll żewġ membri li ma jkunux membri parlamentari, membru tal-Kamra nominat mill-Prim Ministru u ieħor mill-Kap tal-Oppożizzjoni. Dawn iż-żewġ bidliet huma bidliet li aħna nikkonsidraw bħala essenzjali biex il-Kumitat ikun jista' iwettaq il-ħidma tiegħu b'mod tajjeb, b'mod effettiv u mhux kif qed jiġri bħalissa li prattikament bil-mod kif instrutturatu bid-deċiżjonijiet li kienet jieħdu qed ifisser li l-Kumitat ma jistax jaħdem kif suppost. Il-Wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajer qal li l-Oppożizzjoni qed tagħti l-kontribut tagħha sabiex tiżdied l-istima u l-kredibilità li jixraqlu l-Parlament Malti. L-Oppożizzjoni taħt it-tmexxija ta' Dr. Bernard Grech qed nibagħtu iva messaġġ li aħna mhux biss qegħdin hawnhekk kif inhu xogħolna nikkritikaw, imma qegħdin inkunu wkoll pożittivi u qegħdin nagħtu direzzjoni fejn irridu immexxu l quddiem ukoll fl-interess fl-aħħar mill-aħħar tar-reputazzjoni ta' dan il-post illi suppost illi aħna għandna wkoll l-obbligu illi naraw illi l-poplu Malti li fdalna ukoll is-siġġijiet li aħna qegħdin hawnhekk din il-Kamra ikunu verament degni għalihom. Id-Deputat Nazzjonalista Teresa Komodini Kakija min-naħa tagħha qalet li dan huwa pass il quddiem kif l-Oppożizzjoni tixtieq tara li d-demokrazija Maltija tkompli timmatura. Dan billi l-Kumitat tal-Istandards fil-Ħajja Pubblika iwettaq xogħlu kif suppost u jipproteġi l-interess pubbliku. Aħna xtaqna b'dan l-abbozz nindirizzaw l-interess pubbliku. L-interess tal-poplu illi jara illi dan il-Parlament iżomm l-ogħla standards sabiex iva anki aħna bħala poplu nimmaturaw fil-proċess demokratiku tagħna. Marja Franca Lanza, għan-Net News.